Il-Kamra tal-Avukati tinsab perplessa bil-ħatra tal-Avukat Ġenerali u ma tistax tifhem kif kienet hi il-persuna li ntażlet għal din il-kariga. Dan intqal mill-President tal-Kamra tal-Avukati Luis De Gabriele f'intervista mas-sit elettroniku The Shift. L-Avukat De Gabriele qal li numru sinifikanti ta' membri tal-Kamra, partikolarment dawk li jaħdmu fil-qasam tal-liġi kriminali, esprimew it-tħassib tagħhom dwar l-għażla ta' Buttigieg u fakkar li s-sena li għaddiet kien hemm tibdil istituzzjonali li wassal biex l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jkun iddedikat biss għal prosekuzzjonijiet kriminali. Għalhekk l-esperjenza f'dan il-qasam hija essenzjali ferm fil-pożizzjoni ta' Avukat Ġenerali. Iżda min-naħa tagħha l-Avukat Ġenerali Buttigieg m'għandix esperjenza biżżejjed fil-qasam tal-liġi kriminali u jidher li qatt ma ħadmet fil-kriminal. Buttigieg inħatret f'din il-kariga wara li aktar kmieni dan ix-xahar Peter Grech irriżenja minn Avukat Ġenerali. Ir-riżenja ta' Grech waslet ftit xhur biss wara li hu kien instab li kiser il-Kostituzzjoni fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni u wara li l-Partit Nazzjonalista kien ilu xhur jisħaq li għandu jwarrab.